Wara li kien iċċantat fil-Kongress Ewkaristiku Internazzjonali kif sar f'Malta f'April tal-1913. Din għal-tim okkażjoni li Denmark intrema għall-unika darba fil-Bank Valletta. Wara imbagħad baqa' jintrema sena wara oħra tal-ġurnata tal-lum għall-festa ta' San Juan Battista fix-Xewqija. Però sabiex inkunu nafu eżatt u b'mod aktar dettaljat l-istorja ta' Ewkaristiku li kien sar f'Malta bejn 26 u 27 ta' April tal-1913. Dakinhar kienu saru festi reliġjużi kbar għal dan l-avveniment u ħallas għall-akkwiet ta' dan l-art ta' importanza storika. Fil-fatt kien ġie deċiż li l-art jintrema għall-festa ta' San Juan Battista tal-1913 fid-daħla tal-pjazza prinċipali ta' quddiem il-Knisja Parrokjali. Jingħad li barra dan l-art kienu nxtraw ukoll xi trofej li fuqhom kellhom xi vaski għall-juri u li wkoll kien saħal għalihom l-imsemmi Kavallier Lorenzo ta' Minħaber. Ta' min isemmi wkoll li fil-gżira tagħna ta' Awtex dan l-art intuża f'okkażjonijiet oħra speċjali. Kien Ġunju tas-sena 1923 fl-okkażjoni tal-Kungress Ewkaristiku Djoċesan li dan l-art kien intrema fit-tela tal-Belt, Victoria. Dim il-Berlej nitħayyel l-ġwanni bell-erba kolonnija għal-meta il-punt nofsu fil-festa għaddej. Ma ġewwa insama ġwejjeċ motiħor. L-ġwanni mux aħna tal-Knisja nwasluh minn żota bradella tal-assi porċini jew saħħa dirajna biex taħt l-art kollu fis-sema u ġwanni li lilna jmexxina minn taħt art jaddina lil dan jisboq sew. Iwassalna f'dejn Kristu u f'dejn Xewqi Furna li l-ħajja qabilna fuq din l-art hemmew. Għalhekk inħabirku ħajkun jisħoqilna li nsibu lil ġwanni bil-grazzja jagħtina sabiex kif biħafna minn taħt l-art għaddejna mid-daħla tal-ġenna jmurru jgħaddi dina.